Meta nitraduċu, ma nkunux qed naqilbu biss il-kliem minn lingwa l-oħra, imma wkoll is-sentimenti, l-atmosfera u kulturi sħaħ. It-tim tagħna tkellem ma' Simone Ngwanet dwar l-esperjenza tat-traduzzjoni, kemm bħala traduttriċi kif ukoll bħala poetessa li ġiet tradotta għal ilsna differenti. Traduzzjoni l-ewwel ma bdejt nesperimenta ħafna biha fil-fatt kien grazzi għal l-opportunitajiet tal-Literature Across Frontiers, il-workshops li jsiru bħala parti mill-Festival tal-Letteratura u sibtom esperjenza unika fis-sens illi traduzzjoni letterarja fil-fatt biex inkunu iktar preċiżi hija iktar traskreazzjoni ngħidilha jiena, ħolqien mill-ġdid f'libsa differenti, f'kultura differenti. Fil-fatt il-kliem inti meta qed titraduċi kull kelma ħaġġor magħha kultura sħiħa. U allura fiha ħafna sfidi, toffri ħafna sfidi u toffri wkoll ċerta gburija li meta inti jirnexxielek illi twassal dan ix-xogħol forsi ftit differenti imma toħloq l-istess ħsus fil-qarrej jew f'min qed jesperjenza dil biċċa xogħol. Il-forma li l-iktar inħaddem jiena hija il-poeżija, ħafna drabi ix-xogħol tiegħi ħajissejjes ħafna fuq ir-ritmi. Fil-proża ir-ritmi mhumiex forsi dejjem l-ewwel ħaġa illi tolqotok, imma naturalment biċċa kidba b'saħħitha issegwi ċertu ritmi li ġorruk magħhom. Jiena minħabba li l-poeżija hija l-iktar ħaġa li jiena nesperjenza ma nkunx nista' ninqata' fil-fatt daqshekk mir-ritmi għaliex jibqgħu għalija prevalenti ħafna u jibqgħu importanti ħafna. Il-prim qiegħed f'dirajn Tizja, l-għaxqa tiegħu jitażżen u jiffilosofizza fuq il-ħajja, għajnejh imbexqa. Waqt li l-bwiet ta' Stella u Tizja jħaxxu fit-tapit ta' weraq niexef lem. Dalam. Il-qamar daqt jixxabbat mal-bjut u jixħed leħħa kemm it-tewmin jaqbdu l-lemħa tal-imbirek boots. Il-ħarifa neżżet il-arbuxxelli mill-ħaxix kollu kważi. U issa donna marwenin ħuta u mtarxin bil-ksieħ. Fost l-ikbar sfidi huma meta inti qed titraduċi xogħol minn kultura differenti u allura qed iġorr kuntesti qed jagħmel referenzi għal affarijiet li f'dik il-kultura huma familjari ħafna huma naturali huma tal-ħajja ta' kuljum li però meta inti ħadd titraduċihom għal Malti m'għandniex kultura tagħhom fejna fjena meta inti waħda mill-esperjenzi li ma ninsiex kienet meta ġejt biex nitraduċi xogħlijiet mill-Iżlandiż għal Malti u r-referenzi kienu kollha b'xi mod marbutin mas-silġ, mal-muntanji, mal-kultura ta' fej wieħed imur is-sawna regolarment, parti mill-ħajja ta' kuljum, u allura inti trid tara kif se twassal l-istess ħsus se tikkomunika u x-xogħol mhux se jibqa' barrani għal min qed jaqrah għaliex jekk inti ħatuża l-metafori tiegħek marbutin kollha mas-silġ pereżempju, din hija xi ħaġa li għall-kultura Maltija hija pjuttost barranija. L-istess fil-familja Frettarija, il-familja Frettarija u dar li tatas fil-fatt huwa ambjentat fil-muntanji tal-Norveġja u kollox idur ma dal-kuntest tal-muntanji li meta inti ħad tippreżentah, jekk ma toqgħodx attent kif se tippreżentah, dak li huwa maħsub biex jinħass familjari ħafna u minn tagħna ħajkun verament eżotiku u assolutament kollox ħlif minn tagħna, ħlif ta' ġewwa.
li tisma' xogħol tiegħek tradott f'lingwa oħra hija esperjenza partikolari ħafna għaliex inti ħafna drabi m'intix tifhem il-lingwa imma mir-ritmi u mill-ħsejjes ħafna drabi xorta jibqa' jasal dak l-istess jiġu trasmessi dawk l-istess ħsus. Li hija esperjenza vera partikolari għax inti qed tisma' lilek innifsek imma permezz ta' xi ħadd ieħor u permezz ta' ħsejjes li inti ma tafhomx. Il-prim ma jidhirx li jħobbhom l-arbuxxelli tgħid Tizja. Ħasbu maħħu bernu fuq l-istorja tad-del jistaħba wara l-purtieri. Stajluh re maħtuf, dragun li tilef triqtu, prinċep li ma jistax jirġa' lura lejn il-ħrafa tiegħu. Jista' jkun ħlejqa ta' ħafna rjus b'xedaqs snin doppju u l-sin twil daqs awtostrada. Imma l-lejla ma jidher propju xejn li xejn. Imma għaliex qatt ma jiġri xejn ta' barra minn did-dinja f'dix-xaqliba tal-muntanja ta' Wden Stella. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.